Fid-dar ċentrali ħafna jinsabu mħasba dwar l-apatija li qed tintwera f'ħafna laqgħat ġenerali annwali li qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista. Laqgħat ġenerali li jsiru ta' kull sena fiż-żewġ partiti politiċi ewlenin li għandhom lan li jlaqgħu l-attivisti fil-lokaltajiet u jintażlu rappreżentanti għall konferenza ġenerali jew kunsill ġenerali li huwa l-ogħla organu fil-partit. F'ħafna minn dawn il-laqgħat qed ikunu inqas minn 20 dawk li jattendu. F'okkażjonijiet minnhom kien hemm inqas minn 10 persuni u bir-ritratti tal-għajn fuq Facebook saħansitra juru laqgħat isiru madwar mejda daqs li kieku wieħed qed jieħu bukkun. Dan seħħ f'diversi lokaltajiet kif juru r-ritratti ta' Ħalsafi u Birzebbuġa. Iżda huma evidenti wkoll f'lokaltajiet ikbar bħal Ħamrun jew San Ġwan fejn il-Partit Nazzjonalista huwa magħruf li jgawdi l-appoġġ. Għalkemm li lin mill-Partit Nazzjonalista forsi qajlem min jagħti każ dan kollu, imkejjem b'esperjenza fil-Partit Nazzjonalista li huma kritiċi ta' tmexxija ta' Busuttil fissru kif l-attivisti jħossuhom imdejqa b'din is-sitwazzjoni. Dan sentejn qabel l-elezzjoni ġenerali meta l-partit tal-Oppożizzjoni qiegħed fl-aqwa tiegħu. Saħansitra f'xi lokaltajiet sart fesfiż dwar il-fatt li Simon Busuttil baqa' jnaqqas fl-appoġġ fl-opinjoni pubblika u l-Partit Laburista saħħaħ il-vantaġġ tiegħu. Iżda qed taqlaħħa wkoll rożettejk b'xi attivisti jgħidu li l-għażla ta' Busuttil għal Segretarju Ġenerali ftit li xejn qed tispira fiduċja u entużjażmu. Filwaqt li oħrajn kienu kritiċi għal mod kif it-tmexxija tal-partit ftit li xejn qed tagħti każhom Simon Busuttil jibatilhom messaġġ irrekordjat li min urih fuq laptop u min fuq iPad. U dan fl-Oppożizzjoni temmew jgħidu l-imkejjen tagħna.